Nitolbu għal dawk il-postijiet fejn in-nies isibbuha diffiċli jgħixu flimkien biex ma jaqgħux għat-tentazzjoni tal-konfrontazzjoni minħabba diverġenzi etniċi, politiċi, reliġjużi jew ideoloġiċi. Ġesu, sit tal-istorja tagħna, kumpan fidik u preżenza ħajja. Inti ma tejja qatt tiltaqa' magħna. Aħna qegħdin hawn għaċċana għall paċi tiegħek. Qed ngħixu fi żminijiet ta' biża' u diviżjoni, kultant naġixxu bħalli kieku ninsabu waħedna, nibnu ħitan li jifirduna minn xulxin, ninsew li l-koll aħwa ta' xulxin. Ibatilna l-ispirtu tiegħek Mulej biex jerġa' jkebbes fina x-xewqa li nifhmu lil xulxin, li nisimgħu, li ngħixu flimkien bir-rispett u bil-kompassjoni. Għatina l-kuraġġ li nfittxu toroq ta' dijalogu, li nwieġbu għal konflitt b'ġesti ta' fraternità, li niftħu qalbna għall-oħrajn mingħajr il-biża' tad-differenzi. Għamilna bennejja ta' pontijiet, kapaċi nerbu frontieri u l-ideoloġiji, kapaċi naraw l-oħrajn bl-għajnejn tal-qalb. Narfu f'kull persuna dinjità invjolabbli. Ejna noħolqu spazji fejn it-tama tagħna tista' tiffjorixxi, fejn id-diversità ma tkunx theddida, iżda rikkezza li tagħmilna aktar umani. Amen.